Ma jistax ikun hemm min fih dan il-Partit Nazzjonalista stess li jagħmel il-bsaten fir-roti. Iddikjara dan il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew Frank Psajla, wieħed mill-ftit persuni qrib il-Kap Nazzjonalista Adrian Dalija. Frank Psajla reġa' konferma l-istat ta' inkwitu firda li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista. Bil-fazzjoni ta' Adrian Dalija ma tara xejn majn mal-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Ma jistax ikun li jkun hemm fih dan il-Partit Nazzjonalista stess min jagħmel il-bsaten fir-roti. Frank Psajla għamel din id-dikjarazzjoni siegħa wara li fil-Parlament id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo qal li l-Partit Nazzjonalista huwa partit borġebel. Dikjarazzjoni li biha Frank Psajla kundanna lil Ivan Bartolo. Ivan Bartolo f'sensiela ta' botti qal li Adrian Dalija għandu jirreżenja tal-li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. U anke li deputat Kristi De Bono tal-li ltaqet u talbet kamra blaħlas għal-partit lil Jorgen Fanek li l-oppożizzjoni akkużatu li huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Frank Psajla qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm ġlieda għax min qed jiġbed ħabel naħa u min jiġbed il-kumplament tal-ħabel in-naħa l-oħra. Bil-fazzjoni ta' Adrian Dalija ma tinvolvix fil-ħidma lill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ta' Busuttil ma jikkoperawx ma' ta' Dalija. Jaqbad jitfit u jiġbed ħabel wieħed. Meta jkollok tag of war, dik l-ar ħaġa li jista' jiġrilu partit politiku. Psajla akkuża lid-deputati qrib Simon Busuttil li mhumiex jgħinu lil Dalija u b'nuqqas ta' rispett lejn l-għeruq tal-partit. Ikun qed ikun inġib nuqqas ta' rispett lejn nies bħalkom. Frank Psajla qal li l-għadu għandu jkun Joseph Muscat u mhux nies mill-istess partit. Ir-responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna hija illi naħdmu għal wieħed, naħdmu għal dik il-bandiera tal-Partit Nazzjonalista, ninaqdu jitfit u naraw illi l-opponent politiku tagħna ma jkunx sħabna fl-istess partit imma jkun il-gvern ta' Joseph Muscat f'dan il-każ. Minkejja li Frank Psajla qed jikkontesta elezzjoni tal-Parlament Ewropew u jekk jiġġieled fi Brussell irid jaħdem għall-interess tal-poplu Malti, qallu jaħdem għall-bandiera tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.